Patri Christian Borċ, Franġiskan Konventwal, attwalment kappillan tal-parroċċa tal-Qalbla Teba ta' Marija f'Burmarrat. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Ħutejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw l-Għid tal-mulej. Dawl ta' min jemmen fik, mulej ħnina. Mulej ħnina. Mistrieħ ta' min jittama fik, Kristu ħnina. Kristu ħnina. Ferħ ta' min iħobbok, mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Iqaf magħna mulej fit-talb u mli tagħna u żommilna sħiħa t-tama li aħna nqiegħdu fil-ħnina tiegħek. Naddafna mid-bajja ta' dnubietna biex sal-aħħar nibqgħu ngħixu ħajja qaddisa u nkunu werrieta tal-wegħda tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien Abram inxteħet wiċċu fl-art u Alla kellmu u qallu: Hawn jien, ara il-patt tiegħi miegħek, inti tkun missier ta' ħafna ġnus u ma tissejjaħx aktar Abram, imma Abraham ikun ismek, għax missier ħafna ġnus nagħmel minnek. U jiena inkatrek fuq l-inkatrek u nagħmel minnek ġnus sħaħ u slaten joħorġu minnek. U jiena nagħmel il-patt tiegħi bejni u bejnek, bejni u bejn nislek warajk, skont il-ġenerazzjonijiet tagħhom. Patt għal dejjem li nkun Alla tiegħek u ta' nislek għal dejjem warajk. U jiena nagħti lilek u lil nislek l-art fejn int frustier, l-art kollha ta' Kanaan, biex tkun tiegħek għal dejjem, u jiena nkun Alla tagħhom. U Alla żied jgħid lil Abraham: U int iżżomm il-patt tiegħi, int u nislek warajk, skont il-ġenerazzjonijiet tagħhom. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lil Alla. Għas-salm responsorjali ngħidu flimkien: il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Flimkien il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Ħabirku biex tarfu l-mulej u l-qawwa tiegħu, fitxu il-wiċċu il-ħin kollu. Ftakru fil-ħwejjeġ kbar li għamel, fl-eġubijiet u l-ġudizzji tiegħu. Flimkien il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Nisel Abraham il-qaddej tiegħu u lied Ġakob il-maħtur tiegħu. Jahwe u Alla tagħna mal-art kollha l-ġudizzji tiegħu. Flimkien il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu, fil-kelma li ta' għal 1000 nisel, fil-patt li għamel ma' Abraham, fil-weda li ħalef lil Iżak. Flimkien il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu.
illum la twebsux qalbkom, iżda jsimgħu leħen il-mulej. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil-Lud: tassew ngħidilkom li min iħares il-kelma tiegħi ma jara qatt il-mewt. Qalulu l-Lud: issa tassew nafu li għandek xitan fik. Abraham miet u l-profeti wkoll. U inti tgħid jekk xi ħadd iħares kelmti ma jduq qatt il-mewt. Jaqgħu int akbar minn missierna Abraham li miet u l-profeti wkoll mietu. Int x'taħseb li int? Wieġeb Ġesu: li kieku kelli nagħti glorja lili nnifsi, il-glorja tiegħi ma kienet tkun tiswa xejn. Imma dak li qiegħed jagħtini l-glorja huwa l-missier. Dak li intom tgħidu li huwa Alla tagħkom u madankollu ma għaraftuhx. Imma jiena nafu. U kieku kelli ngħid li ma nafux kont inkun giddieb bħalkom. U mhux biss nafu, imma wkoll inħares il-kelma tiegħu. Missierkom Abraham qabeż bil-ferħ għal ħsieb li kien se jara l-jum tiegħi u raħ u feraħ. Qalulu l-Lud: għadek anqas laqt il-50 u rajt lil Abraham? Qalilhom Ġesu: tassew ngħidilkom, qabel ma kien Abraham, jiena hu. Għalhekk il-Lud qabdu l-ġebel biex iwadbulu, imma Ġesu nħbielhom u ħareġ mit-tempju. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Għal darb'oħra Ġesu jerġa' jistedinna għal din ir-relazzjoni intima miegħu. Bl-istess mod li hija qawwija ir-relazzjoni ta' Ġesu mal-missier. Lilna wkoll f'dan iż-żmien partikulari Ġesu jrid jistedinna biex nidħlu f'din l-għaqda tiegħu mal-missier u aħna ngħixu l-kelma tiegħu. Aħna u nitwaħdu ma' Ġesu insiru nies ħajjin. Irid jimlilna lil qalbna bil-ħajja tiegħu. Min ħares il-kelma tiegħi ma jara qatt il-mewt. U għalhekk b'libertà aħna nistgħu quddiem Ġesu, quddiem il-kelma tiegħu li għadha kemm tħabbrilna. Narfu fejn hemm il-mewt fil-ħajja tagħna, li huma d-batijiet tagħna, li huma d-batijiet tagħna, li huma d-dubji tagħna, d-diffikultajiet tagħna biex nafdaw ħajjitna fih. Għaliex il-kelma tiegħu teħlisna minn dan kollu. Il-kelma tiegħu terġa' tagħtina ħajja ġdida. L-imħabba tiegħu tagħmilna nies illi narfu li Alla ħabna. Tagħmilna nies kapaċi inħobbu lil ħaddieħor. Forsi aħna wkoll kultant insibuha diffiċli biex nilqgħu il-kelma ta' Ġesu li tbiddlilna il-mod ta' kif naħsbuha. Forsi aħna wkoll kultant inkunu minn dawk illi nixtiequ nwadbu l-ġebel. Kif għamlu l-Lud mal-mara l-midimba fil-bidu ta' dan il-kapitlu li qegħdin naqraw mill-Evanġelju ta' San Ġwan, kif pruvaw jagħmlu llum quddiem Ġesu li bidlilhom il-kategoriji ta' kif jaraw lil Alla. U Ġesu għal darb'oħra jerġa' jsir viċin tagħna u wieħed minna u jagħtina ħajtu biex aħna wkoll nistgħu ngħixu bil-passjoni il-mewt u l-qawmien tiegħu mill-imwiet.
Alla ma ħelisiex lill-Ibnu l-waħdini imma offriħa lina l-koll u miegħu tagħna d-don ta' kollox biex nakkwistaw il-ħajja ta' dejjem. Infaħruh u nitolbuh bil-fiduċja. Mulej iġbed lejk il-ħlejjaq kollha. Għal-poplu Nisrani biex jikber fil-fidi tal-patt il-ġdid ta' Kristu msallab u glorifikat. Nitolbu. Mulej iġbed lejk il-ħlejjaq kollha. Għal-poplu Ludi biex iħaddan il-vera fidi ta' Abraham u jasal għal-verità sħiħa. Nitolbu. Mulej iġbed lejk il-ħlejjaq kollha. Għal-ġenituri li jixtiequ d-don tal-ulied biex Alla jippremja l-fidi kbira tagħhom. Nitolbu. Mulej iġbed lejk il-ħlejjaq kollha. Għalina biex nilqgħu nħarsu l-kelma tal-ħajja lis-salvana billi nemmnu f'Ġesu Kristu il-mibgħut ta' Alla. Nitolbu. Mulej iġbed lejk il-ħlejjaq kollha. Mulej Alla tagħna fi Kristu l-medjatur tal-patt il-ġdid u ta' dejjem, għamel li aħna li ġejna mqazzin fil-mewt tiegħu fuq is-salib, nirċievu l-wirt ta' dejjem li twiegħed lilna bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej nidejk is-sagrifiċċju għat-tifir u glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u l-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħares bis-sliem mulej lejn is-sagrifiċċju li nofrulek u għamel li jkun jiswa għalina biex induru lejk u għad-dinja kollha biex taqla s-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa hekk xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddu lek ħajr. Għax bil-passjoni ta' ibnek li salvatna, il-bnedmin kollha għarfu jħossu li għandhom jistqarru l-kobor tiegħek, meta bil-qawwa tal-għaġeb tas-salib sarħaq mid-dinja u feġġet is-seta ta' Kristu msallab. Għalhekk mulej aħna wkoll, mal-anġli u l-qaddissin kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għola tas-smewit, imbirek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fl-għoli tas-smewit. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal-ħobs, raddi l-ħajr qassam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan.
għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ik ukoll wara li klaħ l-kalċi, reġa' radd il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Il-misteru tal-fidi. Salvana jintu Salvatur tad-dinja, bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisk, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu, Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u riedna nagħmlu li benta Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid kif fis-semek dak fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum. Aħfrinna dnubitna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu, li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek għatiha is-sliem u l-għaqda li inti trid fiha li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja atina l-paċi. Araw il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt b'kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Tmajtna mulej bid-don tiegħek li bih tatina s-salvazzjoni. Bis-saħħa ta' dan is-sagrament li bih tajjixna fuq din l-art, fil-ħnina tiegħek atina wkoll il-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru inbirku l-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji ssibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' talb tagħna eħlesejna wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-irwieħ kollha u għejn lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. L-ewwel misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu tammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li għandhom bżonn l-aktar tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikolli trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa,
u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' talbtana Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, ħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment li dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna. Għalik jisma tal-btana Ġesu li twilet għalina u li tikuni bentijek bħalna. O Ġesu tijaj, aħfrilna d-nubitna, eħlisna minn nar tal-infern, kull ġena l-irwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-Muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna. Għalik jisma tal-btana Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tijaj, aħfrilna d-nubietna, ħlisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames misteru tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-Għid. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum qatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija, mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna. Għalik jisma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun idem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna d-nubietna, ħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-irwieħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Islim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tama tagħna, islim għalik. Lilek ngħid għaliex aħna trufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mill-avukata tagħna, daw għalina dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o Pija, o Helwa, o Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Muslim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-irwieħ tal-Purgatorju. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt talb tagħna. Kristu il-qatt talb tagħna. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu mqaddes Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Omm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina.
Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rabta l-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewkba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa u Alla. Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati li l-na għaddejja tijek mulej Alla nitolbuk, li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, nkunu meħlusin midwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int laqwa fost il-qtajja tas-sema. Idfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek bl-libnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija, Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.